Merħba tfal, illum se nkun qed naqralkom din l-istorja dwar ġiraffa. Il-ktieb jismu Ġola l-ġiraffa u t-tifla tal-kampanja. Kitba ta' Kristina Farrugia u Rebecca Spiteri. Intom ġieli rajtu xi ġiraffa ċelesti? Jew xi ġiraffa qiegħda taqra xi ktieb? Tgħid ser jiġi f'din l-istorja. Naraw, però qabel ħanħarsu daqsxejn fuq wara tal-ktieb fejn ikollna miktub il-ħarsetta. Għodwa waħda it-temp xejn ma kien sabiħ. Craig iddeċida li jaqra storja lil Ġola l-ġiraffa. Inhu dan Craig. Iżda din kienet storja fantastika. Tajt ġralhom Craig u Ġola. Ma' min se jiltaqgħu u x'avventura ġdida kienet qed tistennihom. Naraw. Fejn qegħdin Ġola u Craig? Qegħdin fil-kamra tas-sotta. Waslet il-ġurnata tant mistennija minn Craig. Huwa qam ħerqan biex joħroġ jilgħab logħba ballum ma' sħabu. Iżda ġara li t-temp xejn ma kien sabiħ. Craig beda jlesti għall-logħba. Imma f'daqqa waħda beda jinstema' rati karwat. Kien ġejjin mal-temp u bdiet nisla xita ktieli. Bdiet nisla ħafna xita u tistgħu taħsbu Craig kif ħassu. Kieku intom kif tħossukom? Tkunu ħerġin tilagħbu mal-ħbieb u tibda nisla ħafna xita. Craig għamel geddum sal-art għax ma setax joħroġ iqatta ftit ħin ma' sħabu. Wara x'iddeċida li jagħmel Craig? Għalhekk Craig iddeċida li jaqbad lil Ġola u jibda jaqra l-istorja. X'idea tajba? Kif feta l-ktieb ra stampa partikolari li laqtitu u malli mess l-istampa ġara xi ħaġa. Ara x'ġara? Puff! Craig u Ġola sabu ruhom fi ktieb. Sabu ruhom għall-pleliqi mimlija fruri kull kulur. U mhux bogħod kien jidher irħajjel. Kien hemm raħal. Bdew mexjin huma semgħu lil xi ħadd jikbi. Qed tisma' bħali Ġola? Staqsa Craig. Ħabta u sabta raw tifla weħida. Hawnhi, hawnhekk. Huma ġrew lejha u minnu fih staqsew xi ġrala. X'taħsbu li ġrala din it-tifla għalfejn qiegħda tikbi. Naraw. Sabu li t-tifla kellha qalba sewda. Ġola u Craig dlonk xtaqu jferħuha u qalula li kienu se jqattaw il-ġurnata kollha jilagħbu magħha. Ma qaltilhomx għaliex kienet imdejqa. Ġola kienet ġiraffa kurjuża. Xtaqet iddur mar-raħal xkejken li kienet tgħix fih din it-tifla. U waqta xraw ara xawn. X'imdew mixjin flimkien. Ġola nħasdet ħadet qata u għala għax mal-art rat ħafna ħmieġ. Fejn kien hemm dan il-ħmieġ kollu fl-art? X'kien qed jiġri? Craig u Ġola staqsew lil ħabiba l-ġdida tagħhom għala kien hemm daqshekk ħmieġ.
Jispjegatilhom kif in-nies ma kienux jaħsbuha darbtej biex jaqbdu jarmu l-ħmieġ jew l-iskart tagħhom fit-triq minflok fil-bramel taż-żibel. Ara din il-mara qed twaddab barra triq minn ġo tieqa twaddab għal barra. Ġola iddispjaċija ħafna b'dan il-kliem kemm qed jagħmlu ħsara lill-ambjent qalet Ġola. Dan m'għandux ikun komplet. Għandna nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna. Kompla Craig, x'taħsbu? Għandhom raġun hux? Kieku intom x'tagħmlu issa? Araw daqsxejn x'idea ġietom dawn it-tfal u Ġola l-ġiraffa. Għandi idea, qabżet Ġola. Tridux induru dawra mar-raħal u nnatfuh. Komplet. Huma qablu magħha hekk għamlu kieku intom ittuhom daqqatit. In-nies tar-raħal ħarġu minn djarhom jaraw x'kienu qegħdin jagħmlu. U ftit Ġola, Craig u t-tifla ġabru l-ħmiġ kollu li kien hemm mal-art u tefgħuh fil-bramel taż-żibel kemm kienu bil-għaqal dawn it-tfal. In-nies tar-raħal baqgħu mistaġba u rringrazzjawhom u żgur issa kellhom raħal vera nadif u jien naħseb ukoll li din it-tifla issa m'għadix bidwejja ġiet ferħana bl-għajnuna ta' Ġola u Craig. Għalulhom li se jimxu fuq l-eżempju tajjeb tagħhom u li mhux se jkomplu jħammġu triqietom. Issa x'qed naraw? Ferħanin bli għamlu it-tifla. Ġola u Craig imxew sad-dar tat-tifla, qabdu ballun taċ-ċaruta u bdew jilagħbu. Tgħidx kemm ġrew wara xulxin, daħku, qabżu u għalew. Inkomplu nilagħbu ftit ieħor, staqsiet it-tifla. Iva, trid nilagħbu dawra durella. Għalilha Craig, dawra durella, qabża żigarella. Bdew ikantaw flimkien. Labu wkoll il-passju u pizzi kanna. Naqbżu l-ħabel. Staqsithom it-tifla. Iva għajtu. Craig u Ġola. Iżda malli Craig mess il-ħabel ħana x'ġara. U Ġola reġgħu sabu ruħhom id-dar bi Craig bil-ktieb f'idejh jirrakkonta lil Ġola. Dak il-ħin Craig ħares il-barra mit-tieqa u ra ix-xemx. U x'taħsbu li jagħmel issa Craig li issa ħarġet ix-xemx u m'għadix ix-xita? U ħassu kuntent wisq mhux biss għax ix-xita kienet waqfet, iżda flimkien ma' Ġola kien biddel il-burdata ta' dik it-tifla tal-kampanja. U hekk Craig żgur ħareġ jilgħab mal-ħbieb tiegħu. U hekk spiċċat l-istorja. Nispera li jogħġbitkom. Nerġgħu niltaqgħu. Saħħiet!